Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja u t-tama ta' Ġesu Kristu li jaqadna fl-imkien familja waħda biex niċċelebraw il-kelma u naqsmu l-Ewkaristija tkun ma'kom il-koll. Ħuti, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna. Fil-kelmiet ta' Pietru dbiet minni mulej għax jien raġel midneb. Nistqar l-Alla li jista' kollox li l-komħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-oli ta' smewiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla u Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek l-oli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, inti ftaħtilna l-bib tal-ħajja ta' dejjem bid-dawl tal-Ispiritu Santu li jissawwab fuqna. Atina l-grazzja li nintrabtu miegħek u nikbru fil-fidi. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajja. Fis-sena li fija miet is-Sultan Uzzija, jien rajt lil Sidi bil-qiegħda fuq tron noli, merfuħ il-fuq. Djul il-libsa tiegħu kienu jimlew it-tempju. Il-fuq minnu kien hemm serafini illi kienu jgħidu u jwieġbu lil xulxin. Qaddis, qaddis, qaddis huwa il-mulej tal-eżerċti. L-art kollha mimlija bil-glorja tiegħu. Blajat tagħhom is-sissien tal-etiebi teżżu u t-tempju ntela bid-duħan. Imbagħad jiena għedt, ja ħasra lija, mitluf jien, bniedem b'xuftejn imnizza jien, u f'nofs poplu b'xuftejh imnizza nammar. Madanakollu rajt bajnejja lis-Sultan, il-mulej tal-eżerċti. Wieħed mis-serafini ittajjar lejja b'ġamra nar fidu li hu kien qabad b'imqas minn fuq l-artal u messli fommi biha u qalli: ara, din messitlek xuftejk, ħżunitek qebet u dnubek inħafer. Imbagħad smajt leħen Sidi jgħid: lil min se nibgħat? Min se jmurilna? U jien weġibt: hawn jien, ibgħat lili. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali nwieġbu quddiem l-Allat mulej rrid nannilek. Inrodlok ħajr mulej, qalbi kollha, għaliex int smajt kliem fommi, quddiem l-Allat rrid nannilek, b'wiċċi fl-art nixteħet quddiem is-santwarju tiegħek. Flimkien?
Inrodlok ħajr għat-tieba u l-fedeltà tiegħek, għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek, int weġibtni, kattarli l-qawwa f'ruħi. Flimkien? Inrodlok ħajr mulej, is-slaten kollha tal-art, għaliex semaw il-kliem ta' fommok u jannu l-imġieba tal-mulej, għax kbiru sebħ il-mulej. U flimkien? Il-leminija tiegħek is-salvani, il-mulej iżomm kelmtu miegħi, it-tieba tiegħek mulej tibqa' għal dejjem, la titlaqx emil idejk. Flimkien? Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin. Ħuti, irrid infakkarkom fl-Evanġelu li xandarnilkom u li intom il-qajtu u li fih qegħdin iżommu sħiħ. Bih, intom salvi bil-kelma li jien ħabbartilkom kemm il-darba żommuha, jekk ma mmentux għal xejn. Qabel xejn, jien għallimtkom dak li tallimt jien, jiġifieri li Kristu miet minħabba dnubietna, skont l-Iskrittura. Difnuh u qam mill-imwiet fit-tielet jum skont l-Iskrittura. U der lil Kefa, imbagħad l-12. Der imbagħad l-aktar minn 500 aħwa flimkien. Ħafna minnhom għadhom ħajjin sal-lum. Xi wħud minnhom raqdu. Imbagħad der lil Ġagbu u lill-Apostli kollha. Fl-aħħar der lili ukoll wara kulħadd. Isni twellit mormi qabel il-waqt, għax jien l-inqas wieħed fost l-Apostli u ma jistħoqlix nissejjaħ Apostlu għaliex kont naħqar il-Knisja t'Alla. Imma bil-grazzja t'Alla jien dak li jien u bil-grazzja tiegħu fija ma sfax fix-xejn, għax tħabat ħafna iktar minnhom il-koll, għad li mhux jien iżda l-grazzja t'Alla li miegħi. Imma sew huma u sew jien, dan aħna xandarna u dan ammintu intom. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil-Alla. Jekk joġobkom qumu għall-Evanġelju. Alleluja. Alleluja. Ejjew warajja u nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Darba l-kotra bdiet tros fuq Ġesu biex tisma' il-kelma t'Alla. U kien qiegħed f'xatt il-għadira ta' Ġenazaret. Ra żewġ dgħajjes qegħdin max-xatt. Is-sajjieda kienu niżlu minn fuqhom u kienu qegħdin jaħslu xbiek. Tela fuq waħda minnhom li kienet ta' xmun u talbu jaqla kemm xejn il-barra mill-art. Imbagħad għad bil-qiegħda u beda jgħallem minn fuq id-dgħajsa. Meta temm li kellu jgħid, qal lil xmun, aqdef il-barra fil-font u kalaw xbik tagħhom għas-sajt. Wieġbu xmun u qallu, Mallem, għamilna lejl nitħabtu u ma qbadna xejn, imma laqgħet tgħid hekk ħankala xbik. Hekk għamlu u qabdu kotra hekk kbira ta' ħut li xbik tagħhom kien għoddu nqasam. Għalhekk għamlu sinjal lil sħabhom li kienu qegħdin f'dgħajsa oħra biex jiġu jgħinuhom. Dawk ġew imlew iż-żewġ dgħajjes hekk li għal ftit merqux. Xmun Pietru kif ra dan
انشتهت في رجلين جسو وقال له دبيت مني مولاي علشين راجل مذنب. قال دين الأبدا كبيرة تهوت لكن را وك جرالهم جاقبو وجواني أشبقوا مستاجبة فلمكن مولد زبداو لكنوا صحاب شمون. انبات جسو قال للشمون تبزاش من السال قدام تكون تقبط الناس متى مباترس قدايس مالارت تل وكلش ومروا ورايح. الكلمة تالمولي تفهير ليلة كريستو. قدام دا الفانجيلو صبيح اللي يpoġġi tama fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna għax aħna l-koll bħal Pietru kapaċi narfu id-djufijiet tagħna, il-limiti tagħna, kapaċi nindunaw bin-nuqqasijiet jew id-nubiet tagħna. U allura f'mumenti bħal dawn kapaċi x'ħin naraw isseħħ xi ħaġa f'ħajjitna ngħidulu dbiet minni mulej għax jien midneb, għax jien raġel midneb. Imma dak li ma setax jimmaġina Pietru, jiġifieri illi issa ħajaċċettaħ kif inhu, illi issa ħajażlu u ma s-sejħa li qed jagħmillu mal-vokazzjoni ħajtih missjoni, din ma setax iniżżilha. Jien midneb jindajef u jent ħatażel lili, u jent trid tibqa' fil-kumpanija tiegħi, u jent trid tagħtini idejk biex tenni. Din hija l-esperjenza li se jipproponilna llum l-isqof tagħna Anton Fittra illi se tippreparana għall festa tal-Apostlu missierna San Pawl u mbagħad biex ngħixu iż-żmien ta' qabel lejt ir-Randan imqaddes f'sena li ma tiġix rarament, kull 25 sena ngħidula sena ta' grazzja, sena ta' ġublew. U l-Papa ried illi din is-sena tkun is-sena tat-tama illi id-dinja kull bniedem għandu bżonn. Isemgħu l-kelmiet sbieħ li jixtieq iwasslilna l-isqof u xejn nkunu nafu xi sarra fil-ġublew fejn nistgħu nirbħu l-indulġenza marbuta mal-ġublew, Sintenda ħajtkellem mid-Djoċesi ta' Għawdex u x'għandna nagħmlu. 3 affarijiet. Aħna wresqin lejn is-solennità tan-nawfraġġju tal-Apostlu missierna San Pawl li tfakkar fil-jum li fih pajjiżna laqa' lil Ġesu. U aħna noqorbu lejn iż-żmien qaddis tar-Randan, id-Djoċesi ta' Għawdex qed tħabbar il-knejjes u żminijiet ġubilari li fihom tista' tintrebaħ l-indulġenza plenarja skont id-direttivi tal-Knisja Kattolika. Dil-kelma ftit qila indulġenza plenarja jgħidilna l-isqof mhix għajr. Triq oħra kif l-insara jiżguraw ruhom mill-imħabba bla limiti kif rajna llum fil-Vanġelu, bla limiti li Alla għandu għal-poplu, li Alla għandu għalik u għalija u għalik. Murija fid-don tal-maħfra, speċjalment fis-sagrament tal-qrar. Da sinjal qawwi u ta' mħabba huwa risposta li Alla jagħti fil-ħnina tiegħu għalina. 3 huma il-knejjes ġubilari f'Għawdex kollha marbutin mal-Madonna. L-ewwel il-Knisja Kattedrali dedikata l Santa Marija, il-Belt Vittoria, it-tieni is-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb Għawdex u t-tielet is-Santwarju tal-Immakulata Kunċizzjoni ġewwa il-Qala Għawdex. Ħajkollna jiem ta' indulġenza, anzi ta' ġublew tal-kategoriji. Kif qed isir ġewwa Ruma
L-ewwel li se jkun hawn huwa pellegrinaġġ djoċesan fid-9 ta' Marzu. Imbagħad il-ġublew tal-Morda ħajsir fil-11 ta' Frar u anke dawk li jduru bihom. F'Ġunju se jsir il-ġublew tal-isportivi. Fil-21 ta' Ġunju l-persuni konsagrati u reliġjużi u fis-27 ta' Ġunju il-ġublew tas-saċerdoti. 26 ta' Lulju l-ġublew tal-anzjani u fl-20 ta' Novembru l-ġublew tat-tfal. Fil-21 ta' Novembru l-għada il-ġublew tal-adolescenti u l-għada il-ġublew taż-żgħażagħ. Imbagħad fit-18 Ottubru il-ġublew tal-katekisti u l-animaturi. Issa l-isqof se jgħidilna bliema kundizzjonijiet. Ħafna nies jiġu hawnhekk ta' pinu jgħiduli isma' il-ġublew x'irridu nagħmlu. L-isqof ħajdilna. L-ewwel jindem u jwarrab rabta mad-dnub. Taqta l-irbit ta' dnub. It-tieni ikollu fih spirtu ta' mħabba, il-kontra tal-ejra, karità. Jitqarben, jitlob skont il-fema tal-Papa u jagħmel wieħed mill-pellegrinaġġi aw fuq imsemmija jew żjara f'waħda mill-knejjes ġubilari fosthom din ta' Pinu. U mbagħad iwettaq xi opri ta' penitenza u karità. It-tieni jagħmel pellegrinaġġ lejn waħda mill-knejjes ġubilari fejn dak li jkun u jieħu sehem f'ċelebrazzjoni ta' talb. It-tielet żjara ta' qima f'post tal-ġublew fejn issir adorazzjoni, meditazzjoni u ngħidu 3 talbiet importanti: il-missierna, il-kredu u s-salve reġina. Il-missierna, l-istqarrija tal-fidi, il-kredu u t-talba lil Madonna, is-salve reġina. L-anzjani u l-morda li ma jistgħux joħorġu jiksbu l-indulġenza tal-ġublew taħt l-istess kundizzjonijiet jekk ma' qudin fl-ispirtu mal-fidili fil-preżenza, partikolarment li fihom il-klim tal-Papa jew l-isqof jiġu trasmess permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni, social media, ir-radju, it-televiżjoni. Jgħidu l-missierna, il-kredu u tal-ieħor konformi għal din is-sena mqazza. Waqt li minu marit partikolarment joffri meta ssofri offri dik id-batija. L-aħħar ħaġa, l-isqof qed jeżortana biex nagħmlu l-opri tal-ħniena u l-penitenza. L-ewwel, ħudu sehem fl-eżerċizzi tar-randan jew formazzjoni ta' katekiżmu li tingħata. Tista' tkun il-lezzjo divina, il-komunitajiet, l-aqdiet. It-tieni, jassistu l-ħuthom fil-bżonn f'wieħed mill-opri tal-ħniena u din mhix tqila għax dawn insibuhom ma' wiċċna jew taħt l-istess saqaf ta' darna jew madwarna. It-tielet, billi jagħmlu astinenza f'jum wieħed minn distrazzjonijiet superflui, ħela ta' flus, konsum, kif ukoll billi tingħata karità sostanzjali lil foqra, billi wieħed jagħmel volontarjat jew karità oħra fl-istess komunità. Il-ġublew tal-morda u dawk li jduru bihom se jsir fil-11 ta' Frar. Jiġifieri fil-festa tal-Madonna tal-Urt, il-morda u l-istaff tal-isptar jiksbu l-indulġenza plenarja jekk iwettqu dak li hu miktub f'waħda miż-żewġ kappelli tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Il-morda li ma jistgħux joħorġu minn djarhom jitorbu niedma il-missierna, il-kredu u talba lil Madonna u jkunu konformi mal-għanijiet l-iskop tal-ġublew waqt li kif edna joffru id-batijiet tagħhom lil Alla. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-missier li jista' kollox, ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher, dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin għal-fidwa tagħna, ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu
min Marja Verġni sar bniedem, salbuha lina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-wiet skont il-kodba mqazza, tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-missier, għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem, l-Ispiritu Santu mulej li jagħti ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li jum mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben. U tkellem fomm il-profeti, Knisja waħda qaddisa, kattolika apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' dejjem. Amen. Waqt li l-kelma talla u dal-messaġġ tal-isqof qed inissel f'qalbna t-tama għal min qata' qalbu mid-dinja, qata' qalbu minnu nnifsu, imma għandna wkoll ħafna nies li qatgħu qalbhom minn Alla. Ekkejju nitolbu lil mulej għal Papa Franġisk, għal dawk li qed jippritkaw il-lejla għada. Hekk nitolbu biex dan iż-żmien ta' tama inissel fil-qalb tagħna il-ħnina u l-imħabba li Ġesu għandu għal kull wieħed u waħda minna. Nitolbu smana. Waqt li nitolbu l-mistrieħ dejjem għar-ruħ għażiża ta' Monsiur Viktor Grek u tant nies li jagħmlu u joperaw it-tajjeb. Hekk nitolbu biex il-mulej jibatilna nies bħalu, partikolarment biex Alla jeħles lil pajjiżna illi qiegħed jereq bil-mod fil-vizzji, imma l-iktar il-vizzju tad droga. Għax id-droga waslet f'kull settur u daħlet f'kull okkażjoni tagħna l-Maltin u l-Awċin. Ejjew nitolbu biex nifmu illi ż-żgħażagħ tagħna, it-tfal tagħna, l-adulti tagħna jixirqilhom dak li ħadem għalih Monsiur Viktor Grek. U min qed jagħmel il-ħsara fi kliem l-Arċisqof jifhem li dak li qed iħaxxinlu butu huma flus mhux ta' barka, imma flus misħutin. Nitolbu lill-Alla waqt li nirringrazzjaw għax-xitta li batilna biex ikompli jtina s-saħħa fir-ruħ u l-ġisem, hekk nitolbuh għall-morda fid-djar u fl-isptar, dawk in-nies fostkom li qegħdinaw ta' min jixtieq wilt, ta' min jixtieq ftit saħħa, ta' min jixtieq saħħa f'ruħu biex jindem minn dnubiet u qer, hekk partikolarment f'dan is-santwarju nitolbu għal dawk li ġew jitolbu grazzja u ma qalowx. Nitolbu ismana fiskiet nagħmlu t-talba tagħna. Inħejju ruħna għal festa għażiża tal-Apostlu missierna San Pawl. Nhar it-tnejn ħadd minna m'għandu joqgħod il-bogħod milli jisma' l-quddies ta' ringrazzjament, hemm l-obbligu tal-quddies. Festa nazzjonali imma wkoll festa kmandata l-10 ta' frar. Dan nitolbulek bl-interċessjoni tal-Apostlu missierna San Pawl. Bi Kristu Sidna. Amen. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla l-missier illi jista' kollox.
captive here with glory. Mulej intajtna l-frott tal-art maħluq minnek, għajnuna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għamel li minnu jsir għalina s-sagrament tal-ħajja ta' dejjem. Bi Kristu Sidna, il-mulej ma'kom, nerfu qlubna l-fuq u nizzuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna, dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Bid-dem ta' ibnek u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu erġajt ġbart l-uliedek familja waħda wara li id-dnub kien xerridna u firidna, għalhekk ninaqdu mal-anġlu l-qaddisin u bil-qalb infaħruk u ngħidulek qaddis, qaddis, qaddis. Ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli ta' smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħata biex mir-rajħi bati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabbru għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr intoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem mid-demm ta' Kristu. Mulej, ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba mal-Papa Franġisk, mal-isqof tagħna Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna ukoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek u Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġih kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Issa li għandna l-Ġesu namlu l-qalb intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna missierna. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalin, iddaħħalniex fit-tiġrin. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna.
Ekk inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu dak li l-apostli qed tgħidu lilna, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubiet niżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatja slim laqda li jintrid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Nibqgħu bil-wifqa sal-mument ta' tqarbin u ngħidu flimkien. Ħaruf Talla tneħħi l-bit tad-dinja. Ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi ħenna għalina. Danu il-ħaruf Talla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal dilikla tal-ħaruf mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħek.
nitolbu. U Alla, intritna nieħdu sem minn ħobża waħda u kalċi wieħed. Għatina li nkunu ħaġa waħda fi Kristu biex naħdmu ferħana għas-salvazzjoni tad-dinja bi Kristu Sidna. Fl-aħħar tal-Quddisa se ngħidu 3 Ave Marijiet. Nixtieq nitlob għal kull wieħed u kull waħda minnkom. Imma nitolbu kollha għal tant nies li jgħidulna x'in tkunu f'riġlejn il-Madonna jitolbu għalina. Imbagħad dawk minnkom li tixtiequ wara se jkun hemm mument ta' skiet u talb f'riġlejn l-artal ħdejn il-kwadru mnejn il-Madonna waslet il-messaġġ tagħha lil Karmela Grima u talbita biex tgħid it-3 Ave Marijiet għadu nur ta' kemm il-ġisem tagħha dam mitfun fil-qabar. Nar San Pawl il-Quddisa hawnhekk ikun 7:30, 8:30, 11:15 u 6:30 ta' filgħaxija. U bħallum ġimgħa se jkollna magħna lil dawk l-ommijiet li l-familji li qegħdin jistennew tarbija waqt Quddisa fl-4:30 ta' wara nofsinhar li fiha jsir id-berik tat-tarbija fil-ġuf. Il-mulej magħkom, jiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnija, imbirkit fost in-nisa, imbirek u l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnija, imbirkit li fost in-nisa, u imbirek u l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejnija, imbirkit li fost in-nisa, u imbirek u l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Issa fissija, nselmula Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarsek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-maqdes ta' Pinu jinfirxet id-dija li tixet imħabetek